Waqt l-investigazzjonijiet minn diversi esperti fl-inkjesta u mill-forzi dixxiplinati għadhom għaddejjin brabta mal-esplużjoni fil-Kamra tan-Nar viċin tal-Matab fil-limiti tan-Naxxar qed ikun rakkomandat li persuni jevitaw din iż-żona waqt li ħafna mit-tifrik bħal ġebel issa tnaddaf inkluż minn din it-triq fejn ninsabu għatawn il-periklu u qed ikun rikomandat biex persuni jevitawn dawn l-inħawi. Wara l-esplużjoni enormi mill-Kamra tan-Nar li jeżżet il-pajjiż kmieni it-tnejn filgħodu, partikolarment it-tramuntana tal-pajjiż, l-esperti mqabbdin mill-awtoritajiet inkluż il-forzi dixxiplinati u dawk fl-inkjesta immexxija mill-Maġistrat ġew mifsud għadhom għaddejjin biex jistabbilixxu dak li kkawżaha. One News informat l-investigazzjonijiet huma mill-aktar intensivi daqskemm delikati, tant li diġà tħejjew mal-40 rapport differenti f'dan ir-rigward. L-awtoritajiet ukoll qed jieħdu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji u qed jiġi rrakkomandat li ż-żona tiġi evitata issa. Il-post għadu qed jitqies bħala perikolus minħabba l-possibilità li hemm xi materjal splussiv li ma ħax minkejja l-kobor tal-esplużjoni. Fl-aħħar sigħat ukoll tneħħa ammont sostanzjali ta' materjal perikolus ieħor f'ħidma dedikata b'koordinazzjoni bejn l-Explosive Ordnance Department tal-Forzi Armati u uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili. Tim forensiku fuq il-post ukoll qed juża t-teknoloġija avvanzata ta' mappjar tridimensjonali li bdiet tintuża biss riċentament wara investiment mill-Gvern biex tgħinhom jaslu għal x'wassal l-esplużjoni. Waqt li ngħid li fil-ħin tal-esplużjoni ma kien hemm ħadd jaħdem l-ob tan-nar fil-Kamra tan-Nar li tinsab fi triq tal-qadi bejn il-Matab u s-Salini, żewġ tirġiel minn San Pawl il-Baħar spiċċaw jindarbu ħafif u kellhom bżonn il-kura fl-isptar Mate Dej u ma aktarx kienu qed jaħdmu r-raba tal-akwati. Minkejja dan kif żvela One News l-esplużjoni se kellha konsegwenzi ferm iżjed traġiċi li kieku grupp ta' volontiri minn Għawdex fi triqithom lejn din l-istess Kamra tan-Nar ma tilfux il-vapur kmieni filgħodu. X'kien seħħet l-esplużjoni għal kabta tas-6:30 ta' filgħodu huma kienu diġà waslu Malta u jinsabu fi triq f'San Pawl il-Baħar u kien jonqoshom ftit minuti biex jaslu. Sa dan it-tant sors informati li tkellmu ma' One News qalu li qed jiġu mitkellma numri ta' persuni biex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Jirriżultalna wkoll li qed issir evalwazzjoni separata mid-dinamika tal-esplużjoni nfisha li għandha tiddetermina ħsarat li din ikkawżat lill-residenzi fiż-żona tal-madwar li kellhom il-ħġiġ ta' twieq imkissrin bl-impatt, anke jekk distanza notevoli l-bogħod kif seħħ il-qawra. Parti kruċjali mill-investigazzjoni analiżi ta' filmati miġburin minn CCTV cameras minn postijiet qrib li qed jiġu studjati flimkien ma' evidenza oħra. One News żar il-post fejn sibna attività qawwija għaddejja minn numru ta' esperti forensiċi, soldati u pulizija, waqt li ambulanzi u infermieri wkoll kienu preżenti għalli jista' jinqala. L-aċċess għaż-żona inklużi trejqa li twassal għall-Kamra tan-Nar ukoll kien ristrett. L-esplużjoni tant kienet qawwija li ġiet irreġistrata fuq strumenti sismiċi lokali u anke internazzjonali. Skont dejta miġbura mill-Università ta' Malta din iġġenerat moviment l-istess livell ta' terremot ta' 1.9 fuq l-iskala Richter.